Wara li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qalet li l-Ministri tal-Gvern huma kollha responsabbli jekk il-kuntratt ta' Stewart ma jitwaqqafx, il-Prim Ministru Robert Abela baqa' jaħrab milli jwieġeb dwar min se jerfa' ir-responsabilità politika għal dawn il-miljuni kbar li qed joħorġu mit-taxxi tal-poplu. ċaħat ħajġorra responsabilità. Xetnilek id-deċiżjonijiet se jittieħdu. Id-deċiżjonijiet se jittieħdu fl-aqwa interess tal-poplu Malti wawċi. Mhix kwistjoni ta' responsabilità, kwistjoni ta' deċiżjonijiet. Mhix kwestjoni ta' responsabilità. Ta' deċiżjonijiet li jridu jittieħdu, mhux qed ngħidlek li m'hemm ħadd li jrid jerfa' responsabilità. Jien qed ngħidlek illi hemm deċiżjonijiet li jridu jittieħdu, id-deċiżjonijiet jien diġà magħruf li noħodhom id-deċiżjonijiet se nkomplu noħu. Imma pressat biex juri min fil-Gvern qed iġorri responsabilità wara d-deċiżjonijiet żbaljati u baqa' ma jweġibx. Però responsabiltajiet s'issa għadna ma rajna l-ħaġa għadna kemm rajt il-Dr. Owen Bonnici diħel issa Kastilja. Dr. Bonnici ġi il-qorti għateta illi ju kiser id-drittijiet tal-bniedem. Il-responsabilità ma nġaret imkien. Diġà weġibtkom dwar dik id-domanda ma jfissirx għax il-qorti ma qablitx ma' deċiżjoni li ttieħdet dakinhar dik neċessarjament wassal għar-riżenja ta' Ministru kif xtaqtu intom. Mela xi wassal għar-riżenja ta' Ministru? Hemm diversi ċirkostanzi li waslu għar-riżenja ta' Ministru. Mingħajr ma jsemmi x'inhuma dawn iċ-ċirkostanzi. Ifarfar mir-responsabilità wkoll id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn, il-Ministru responsabbli direttament mill-isptarijiet tagħna li taħtu sar it-trasferiment minn Vitals għal Ann Stewart. X'sa jiġri dwar il-kontratt ta' Stewart dak kien ir-real deal kont attenti. Il-kontratt ta' Stewart diġà ħabbar Prim Ministru li hemm review għaddej fuq la darba dak ikun lest nkunu nistgħu. Ġifier ma kienx ir-real deal mela? Deputati oħra urewna li jew ma jafux eżatt x'inhu jiġri bħal pereżempju l-Ministru Jose Herrera jew ħarbu milli jwieġbu. Għadna ma diskutajniex fuq livell ta' kabinet. Ġifieri sa jsir ma nafx wieħed jiddiskuti u jevalwa ċ-ċirkostanzi kollha. X'se tagħmlu dwar il-kontratt ta' Stewart? Good morning. X'se tagħmlu dwar il-kontratt ta' Stewart, Onorevoli? Onorevoli. Kontratt ta' Stewart. Qabel il-laqgħa tal-Kabinet waqqafna wkoll lil Silvio Xkembri, il-Ministru responsabbli mit-Turiżmu. Il-kontratt ta' Stewart nammaġina li taf li huwa kontratt kontroversjali ħafna. Għalek kontroversjali għet jiddiskutiħu. Responsabilità fuq xiex. Se twaqfuh? Mux għet jiddiskutiħu. U meta staqsejna anke lil ministri oħra tal-Kabinet min se jġor ir-responsabilità għal kuntratt fallut tal-isptarijiet u ma wieġbu b'dan il-mod. Min tħossi għandu ġor responsabilità fuq is-serfi tal-flus minn dan il-kontratt? Ikun preżuntuż biex wieħed jgħid eżattament x'inhuma il-konklużjoni minn da kollu. Min tħossi għandu ġor responsabilità tiegħu dan il-kontratt? Il-ġurnata tajba ta' Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis jażel li ma jweġibx. Taħseb li għandu jġor responsabilità tiegħu? Grazzi ħafna qalbi taj. Ferm inqas kordjali Silvio Xkembri. Aħna dejjem noħorġu deċiżjonijiet wara li konna l-informazzjoni kollha, niddiskutu l-kol flimkien għax aħna parti. Nitkellmu fuq kontratt li diġà jeżisti, onorevoli, ma tistax tieħu deċiżjonijiet fuq kontratt. Minn dak li qed jirriżulta qed jidher dejjem aktar ċar li dan il-kuntratt li fih hemm lead ta' Konrad Mizzi, Edward Cicluna, Chris Fearn u Joseph Muscat fost l-oħrajn rabat idejn il-Gvern Malti bi spiża sa issa ta' 240 miljun euro fuq il-poplu Malti u li sal-lum baqa' ma renda assolutament xejn lil Maltin u lil Lawċin li qed iħallsu għalih.